Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija beda dik li fi kliemu sejjaħ gwerra kontra l-fazzjoni tad-deputati fil-Partit Nazzjonalista permezz ta' rally l-ħamis flaxija li fih ipprova juri s-saħħa li għandu mal-attivisti tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu, tul ir-rally spikka nuqqas tal-maġġoranza assoluta tad-deputati fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, mod partikolari d-deputati mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Preżenti għar-rally kien hemm biss grupp żgħar ta' deputati li sa mill-bidu kienu ta' spalla għal Adrian Delija. Minke l-impressjoni li provat tagħti tmexxija nazzjonalista tul il-jum tal-ħamis, nies qrib Delija fosthom li għamlu jum sħiħ itambru fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista sabiex iħeġġu kemm jifirħu lil partitarji nazzjonalisti jattendu għar-rally li sejjaħ b'appoġġ għal Delija. Saħansitra, il-fazzjoni ta' Delija ħasbet biex torganizza trasport tal-attivisti illi deru jaslu bat ta' vannijiet. Spikkat ukoll id-dera anzjuża tad-deputat nazzjonalista Herman Schiavone, illi mill-gallerija dera ħares lejn il-ġemma li nġabret quddiem id-dar ċentrali. Ġemma li kellha lan li tibgħat messaġġ lill-fazzjoni ta' Busuttil, illi fl-aħħar ġimgħat ħarxet l-attakk fuq Delija biex ittajru mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista wara allegazzjonijiet serju li ħarġu kontrih, fosthom allegazzjoni ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Soho. Fit-tmiem l-attività li l-medja ma ġiet mistidna għaliha, Delija tella filmat fuq Instagram juri l-ġemma li marret tappoġġjah kontra l-fazzjoni ta' Busuttil. Dan hekk kif 4 xhur biss qabel żewġ appuntamenti elettorali. Il-kap nazzjonalista Adrian Delija spiċċa jipprova jirbaħ l-appoġġ tal-partit tiegħu stess minflok dak tal-elettorat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.